il-parroċċa tagħna ħames snin ilu bdiet irrestawra dan il-post. Ovvjament l-ewwel ħadna ħsieb ukoll anke s-saqaf, u mbagħad bdejna l-restawr u l-konservazzjoni ta' Ġesù Redentur, l-erba' pitturi ta' Francesco Zara u kien imiss ukoll irrestawraw dan il-kurċifiss. Dan il-kurċifiss li fit-tieni gwerra dinija meta dan il-post ġarrab ħsara kbira waqa' s-saqaf l-art niżlet, dan il-kurċifiss baqa' wkoll imperper hemmhekk mal-ħajt. U allura kisret il-ħġieġa kienet u kien hemm diversi wkoll ħsarat fil-post. Ma l-kurċifiss baqa' imdendel mas-salib. Kien wasal iż-żmien, rajna li wasal iż-żmien aħna li nirrestawraw dan il-kurċifiss wara diversi pariri li aħna ħadna fosthom il-parir ta' Dr. Sandro De Bono li huwa espert ukoll fil-qasam artistiku u ħassejna li dan il-kurċifiss għandu jiġi restawrat. Illum il-ġurnata meta nħarsu leħ ħanaraw il-kurċifiss kif kien l-oriġinali. U allura se naraw anka xi bidliet fih, ħanaraw ukoll it-terħa bil-kulur differenti u ħanaraw ukoll anka manka il-wiċċ joħroġ kif sabiħ artistiku u x-xogħol anka fl-injam sabiħ li ħana ġew ngawdu mill-ġdid. Kalla jrid bil-mod il-mod hekk dan il-proġett ta' dan l-oratorju issa qed jiġi anka magħluq permezz ta' dan ir-restawr u l-konservazzjoni tas-Santissimu Kurċifiss. Analiżi xjentifika fuq il-kurċifiss saret fil-laboratorji xjentifiċi fi ħdan Heritage Malta sabiex tgħin ir-restawr. Bħalma radiografija jew aħjar l-X-rays jintużaw fil-qasam mediku, dawn jiġu wkoll applikati sabiex jiġu investigati oġġetti kulturali. Għaldaqstant għamilna dan sabiex nifhmu aħjar il-mod tal-manifattura tal-kurċifiss, l-istat tal-konservazzjoni tiegħu kif ukoll restawr passat. Minn barra l-ħafna skoperti li għamilna, rajna illi l-kurċifiss ma kienx skolpit minn injama waħda, iżda kien skolpit minn diversi biċċetta injam illi mbagħad ġew imġonġija flimkien. Huwa mifhum illi l-kurċifiss kellu attakk mill-insetti fil-passat u għalhekk ridna naraw il-firxa ta' din l-infestazzjoni kif ukoll kemm kienet estensiva, fejn sibna li kienet waħda estensiva ħafna. Din l-informazzjoni għenet sabiex it-tim ta' restawraturi jiksbu aktar informazzjoni dwar il-materjali kif ukoll l-interventi ta' restawr passati. Il-proċess ta' konservazzjoni restawr tal-iskulturi polikromi huwa importanti għal xejn biex jippreserva l-iskultura l-oriġinalità tagħha u s-sinifikat storiku tagħha. Jippermetti lill-ġenerazzjoni futuri jesperenzaw u japprezzaw l-iskultura kif kienet maħsuba biex tidher mill-artisti oriġinali. Aktar milli bħala rinnovazzjoni jew replika moderna. Meta skultura tiġi rinnovata, titlef il-karattru u l-varur oriġinali tagħha. Il-materjali u tekniċi oriġinali użati minn artisti jistgħu wkoll jiġu sostitwiti b'materjali moderni jew ukoll materjali li ħafna drabi huma kummerċjali u jbidlu id-dehra tax-xogħol artistiku u jnaqsu wkoll l-awtentiċità tiegħu. Barra minn hekk, ir-rinnovament jista' jagħmel ħsara lill-integrità strutturali tal-iskultura u jikkawża wkoll ħsara li hija irreversibbli. Il-konservazzjoni restawr minn naħa l-oħra għandhom lan li preservaw ix-xogħol tal-arti fl-oriġinalità tiegħu u l-kuntest storiku tiegħu. Il-proċess ġeneralment jinvolvi tindif breqqa u tiswija ta' kwalunkwe ħsara bl-użu ta' materjali u tekniċi kompatibbli u reversibbli li jirrispettaw il-forma u l-istruttura oriġinali tal-istatwa jew tax-xogħol tal-arti. Lan huwa li tiġi żgurata l-longevità tal-iskultura fil-waqt li jinżamm ukoll il-valur storiku u estetiku tagħha. B'hekk qed niżguraw illi l-ġenerazzjonijiet futuri jistgħu wkoll japprezzaw u jitgħallmu minn dawn ix-xogħlijiet tal-arti u li jibqgħu wkoll parti mill-wirt kulturali tagħna.
Mela xolta konservazzjoni u restawr beda madwar sena ilu fej il-kurċifiss tniżel permezz ta' krejn żgħir min-niċċa. Din kienet ukoll daqsxejn sfida minħabba l-ewwel nett il-kobor anke tal-bieba tal-ħġieġ kif ukoll anke il-kobor tal-kurċifiss u t-toqol tiegħu. Il-kurċifiss ġie trasportat fil-laboratorju tagħna ġewwa n-naxxar. Fej l-ewwel ma bdejna bil-dokumentazzjoni, ħadna r-ritratti fid-dawl normali, ultraviola. Rajna mal-ewwel li l-kurċifiss kellu diversi ħsarat. Parti mill-ħsarat rajna li ġew minħabba l-blast li ġarrab l-oratorju kif ukoll anke l-opri tal-arti li nsabu ġew fih. Sibna wara li għamilna testijiet flimkien ma' Heritage Malta kif ukoll cleaning test minnaħa tagħna illi dan il-kurċifiss ġi miżbuħ jew mpitter madwar 5 darbiet tul l-istorja tiegħu. Kif jiġri ħafna drabi meta opra tal-arti jiġri l-ħsara, fil-passat ħafna drabi kienu jerġgħu itwa dera ġdida u allura kienu jiżbawha mill-ġdid. U fil-fatt hekk ġara wkoll f'dal kurċifiss fejn rajna li dawn il-ħames safi ta' żeba ma kienux żeba biss imma kif ukoll bejniethom kien hemm ukoll ħafna saffi ta' ġips. Rajna li pereżempju fis-seklu 19 x'aktarx il-kurċifiss kien ġi miżbuħ mill-ġdid u natalu dehra ħadranija. Fej wara l-gwerra minħabba dawn l-ħsarat li ġarrab, reġa' nżebbaħ mill-ġdid u ngħata dehra differenti għal dik li nafuha li konna nafuha saftit żmien ilu. Lan tagħna tal-proġett flimkien anke lan ukoll tal-parroċċa tal-Isla flimkien mal-kapitlu kien illi aħna nerġgħu lura il-korp ta' Kristu għall-oriġinalità tiegħu qrib kif kien meta nġab minn Ruma fis-seklu 18. Il-proċess wara li aħna identifikajna kif ħanna tfuħ permezz ta' kemm metodi kimiċi kif ukoll ħafna metodi mekkaniċi fejn kellna nużaw ħafna blades. Sfida oħra kienet ukoll li dan il-kurċifiss ġarrab infestazzjoni kbira ta' susa, ta' insetti, ġifieri insetti li jieklu l-injam. Fej wara li rajna l-X-rays li ħadu l-Heritage Malta, rajna li ħafna il-maġġor parti tal-kurċifiss issew ngħidu anke 70% tiegħu ġie infestat mill-insetti. Dawn it-toqob li ġew kkawżati fl-injam mill-insetti fl-intervent passat ġew mimlijin b'materjal li jgħidulu bjankett. Dan il-materjal huwa bażi ta' ċomp u allura dan iċ-ċomp mhux biss fit-toqob sibniħ imma sibniħ ukoll taħt l-istrati tal-kulur. Allura biex sajna nagħmlu dan l-uncovering permezz ta' ħafna blades, xfafar irqaq, kien proċess twil ħafna illi biex aħna llum wasalna għall-polikromija oriġinali ħadna madwar 6 xhur xogħol biex nikxfu dan il-kulur. L-iktar sorpriża kienet meta wasalna l-parti tat-terħa fejn sibna illi fi żmien ġiet vera miżbuha wkoll 5 darbiet, però il-kulur oriġinali tat-terħa sibna illi huwa kulur blu. Din kienet sorpriża għax tradizzjonalment il-kurċifissi nafuhom kollha dawn it-triħi bojot jew krema jew griżi. U allura it-terħa blu kienet hija xi ħaġa unika anke għal Malta li ma nafux kurċifiss kbir ieħor ta' dawn id-dimensjonijiet li għandu dan il-kulur. Wara li kxifna il-kuluri oriġinali imxejna l-konsolidament fej ukoll kellna nissudaw nikkonsolidaw l-injam għax kien dajef ħafna. Meta qlibna l-kurċifiss fuq wara fuq daru sibna li kien hemm infestazzjoni qawwija u din biż-żmien ġiet kompletament mottija b'ħafna strati ta' ġips ukoll imħallat bit-trab tal-irħam. Naħsbu li dan l-intervent sar wara l-ħsara li ġarrab fil-gwerra fejn rajna wkoll illi l-kurċifiss dam espost tal-tul ta' żmien għal elementi ħabba li l-oratorju kien ġarrab l-ħsara fuq wara. U
Sibna wkoll illi kien hemm infiltrazzjoni tal-ilma reċenti anke fil-kurċifiss fuq naħa ta' rasu fej dan meta linjam ix-xarrab ġralu tip ta' moffa li jgħidula wudrot fej dajjef ħafna. Wara li konsolidajna kellna nagħmlu rikostruzzjoni ta' żoni bħal pereżempju troffi tax-xar jew bħal pereżempju l-imnieħer fejn kellu ħsar ukoll tal-insetti u tlifna parti mill-injam fejn dawn ukoll saru bil-metodu li jgħidulu tas-sellatura, speċjalment fil-parti tad-dar fejn kien hemm profondità ta' madwar 6 cm. Fej l-injam oriġinali kien kompletament nieqes. Allura permezz ta' biċċiet żgħar ta' injam ġdid, f'dan il-każ użajna injam li jgħidulu tulip wood, fej dawn ġew moħlin fuq xulxin permezz ta' adeżiva apposta bit-teknika ta' tassellatura. Fej wara li waħħalna dawn it-tasselli kollha fin-njam kellha nerġgħu niskolpixxu il-forma tad-dar kif ukoll it-troffi neqsin fix-xar. Dan kien ukoll proċess twil li rikjeda ukoll teknika partikolari biex isir bl-aħjar mod possibbli. Fl-aħħar nett ħafna mill-żoni fejn il-kulur biż-żmien waqa' erġajna mlejnihom. Mbagħad bdejna l-proċess tal-irtok. U allura kienna nagħmlu rikostruzzjoni tal-polikromija u din saret kollha permezz ta' kuluri reversibbli kif ukoll anke fuq fl-aħħar nett applikajna diversi coatings ta' varniċi biex nkunu nistgħu nipproteġu l-iskultura kif ukoll anke nistaturaw il-kuluri. Dan nista' ngħid li dan il-proġett kien l-ewwel nett sfida għax minħabba l-fatt li l-iskultura ġarbet din il-ħsara kollha tul iż-żmien u anke minħabba l-fatt li għaddiet minn dawn il-ħafna restawri li ħafna minnhom ma mhumiex dokumentati. Allura kien proċess twil ħafna kif diġà semmejt. U li kien ukoll jirrikjedi ukoll ħafna studju li anka flimkien ukoll mal-Heritage Malta ħdimna flimkien biex nkunu nistgħu anka naslu għal-metodi u anka biex anka nifhmu mill-imma materjali hija komposta dil-iskultura. Il-kurċifiss li għadu kemm ġie restawrat li huwa parti integru mill-oratorju tal-kurċifiss li nsibu hawnhekk fil-Knisja Kolleġjata ta' Marja Bambina fl-Isla. Huwa kurċifiss importanti. Huwa kurċifiss importanti għaliex għandna għarfien ġdid issa permezz ukoll ta' restawri li sar fuqu, għaliex bħalma jiġri dejjem restawr huwa mument fejn opra tal-arti tkun studjata aktar fil-fond. Fil-fatt nistgħu ngħidu li dan il-proġett ta' restawr irnexxielu iċċaqla dan il-kurċifiss minn postu. Fatt illi lanqas fit-tieni gwerra dinjija ma ġarrax il-kurċifiss fil-fatt baqgħu hawnhekk u jeżistu ritratti wkoll tal-oratorju illi kien iġġarraf bil-ħidma tal-għadu f'tieni gwerra dinjija u l-kurċifiss għadu f'postu. Għaliex huwa kurċifiss importanti? L-ewwel nett għandna d-data 1736 meta tal-kurċifiss wasal minn Ruma, mela kurċifiss li ġie kummissjonat f'Ruma u li ma kienx kummissjoni iżolata din. Ruma kienet il-Mekka tal-Barokk u ta' numru ta' skulturi attivi f'din il-belt hekk importanti, ċentru tal-Kristjanità. Illi hemmhekk bosta kavallieri membri tal-Ordni ta' San Ġwan u koll Maltin li kienu koll attivi fil-fratellanzi kienu jmorru biex jikkummissjonaw ix-xogħlijiet tagħhom u fil-fatt għandna numru ta' xogħlijiet li ġew mir-Ruma. Apparti minn hekk, il-kurċifiss huwa parti minn opra tal-arti sħiħa, dak li bil-Ġermaniż insejħu la Gesamtkunstwerk. Il-kurċifiss jidħol f'kuntest. Il-kurċifiss waħdu diffiċli biex tifhmu jekk ma tifhmux fil-kuntest tal-oratorju fejn qiegħed. Aktar u aktar għaliex issa għandna wkoll informazzjoni illi fil-fatt il-kurċifiss jasal Malta sentej wara li tinbena is-sakristija li hemm wara dan il-oratorju, allura n-niċċa illi nsab fiha kienet diġà mibnija u da jindika li l-possibilitajiet huma li dal-kurċifiss inħadem għall-ispazju fejn jinsab. U mhux inxtara minn jew ġie akkwistat jew ġie kkummissjonat mingħajr ma kien hemm il-qisien ċari ta' fejn ħajġi. Apparti minn hekk mbagħad aktar tard sentej wara li jasal dan il-kurċifiss,
jitlestew l-anġli li jżommu simboli tal-passjoni li nsibu f'dan il-oratorju. U dan huwa fatt interessanti ħafna għaliex nistgħu kważi kważi inqablu l-oratorju ma pont dak li bliki nseħlu bridge importanti li hemm Ruma, Ponte Sant'Angelo, il-pont ta' qudiem il-Kastell Sant'Angelo fejn hemm il-xogħol importanti li kien ħadem Gian Lorenzo Bernini u skulturi oħrajn fejn hemm dawn l-anġli iżommu simboli tal-passjoni. U l-anġli għandna hawnhekk huma imitazzjoni ta' dan is-sett li jinsab fuq Ponte Sant'Angelo. Mela hawnhekk għandna kważi kważi aspett poetiku, aspett profond marbut ma' riflessjoni. Illi il-pont li waslek għas-salvazzjoni għandek seri laqqak ma' Kristu. Ma' Kristu li mhuwiex imsallab, mhux Kristu mejjet, u dan punt ieħor interessanti għaliex waqt li kien għaddej ix-xogħol ta' ħidma fuq dan il-kurċifiss, irrealizzajna li diffiċli biex tpoġġih f'kategorija, għaliex ħafna drabi il-kurċifissi aħna nikklassifikaw bħala Kristu mejjet jew Kristu ħaj. Il-kurċifiss huwa ispirat mis-seba' kelmiet u ħafna drabi rrakkont episodju minn dawk it-tlezzijat li Kristu għamel imsalla fuq is-salib. Hawnhekk diffiċli ngħidu li huwa Kristu mejjet, għaliex fil-fatt il-figura ta' Kristu hija imnaqxa b'dinamiżmu vigorus ħafna. U laqas nistgħu ngħidu li huwa Kristu ħaj, għax fil-fatt rasu mhux ilba fuq naħa u għajnih magħluqin. Mela hawnhekk kważi kważi għandna rappreżentazzjoni ta' Kristu divin. Mhux il-Kristu uman li ġie msalla fuq il-kurċifiss, imma l-Kristu divin, Kristu l-xorx tagħha mill-aħħar. U dan jispjega fatt uniku, għall-inqas mill-informazzjoni li għandna sal-lum huwa fatt uniku, ta' kurċifiss li għandu l-perizoma blu. Il-blu huwa l-kulur tad-divinità u għalhekk da kollu jorbot mal-simbolizmu, mar-riflessjoni illi dan l-oratorju issa qed iwassal b'mod aktar ċar li kienet storiċizzata anka fil-mod kif ġi mibni, ġi dekorat u kif spiċċa biex ikollu dan il-kurċifiss partikolari bħala il-punt ta' referenza tiegħu.